Skont il-ġurnal Libyan Herald, il-grupp ta' milizzja minn suq Al-Ġuma seta kien responsabbli għal ħtif tal-Malti Martingalja fil-Libja. Dan il-ġurnal irrapporta li l-ħtif seħdejn pont blisem Għajn Zara rib il-belt Al-Fornaġ. Suq Al-Ġuma huwa distret fil-vant ta' Tripli. Tul dawn l-aħħar xhur, diversi gruppi ta' milizzja rivali issiltu kontra xulxin f'din il-belt, fosthom dawk minn suq Al-Ġuma. Il-Libyan Herald tajt li tħallsu madwar 400,000 euro għal ħelsien ta' Martingalja, dan mill-Arab Geophysical Exploration Services Company li magħha jaħdem Galja. Għalkemm kelliem għall-Gvern Malti stqar ma' One News li l-Gvern żgur ma ħallas flus għal ħelsien ta' Martingalja u mill-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li ma tħallsux flus minn bnadi oħra. Intant f'dawn l-aħħar jiem 5 persuni Libjani ddaħlu għal kura fl-isptar Mater Dei wara li kienu midruba fil-konflitt li bħalissa qed jaħkem il-pajjiż. One News huwa informat li persuna minnhom għandha ġrieħi serji f'moħħha għal daqstant il-kundizzjoni tagħha hija gravi. Żewġ persuni oħra huma midruba fis-sider u fil-parti t'isfel taż-żaq, iżda ma jinsabux f'kundizzjoni gravi. Persuna oħra sofrit ġrieħi f'wiċċha filwaqt li oħra tinsab f'kundizzjoni tajba minkejja li sofrit ġrieħi fl-ispalla. F'dawn l-aħħar sigħat forzi Libjani ssiltu kontra militanti Iżlamisti b'rockets u ajruplani tal-gwerra. Dan kollu biex tinħakem bażi tal-armata fil-vant ta' Benghazi wara li ma' 30 ruħ inqatlu fi ġlied matul il-lejli li għadda. Huma bosta l-istati li ssibħu mal-Istati Uniti u l-Ġnus Magħquda u evakwaw id-diplomatiċi mill-Libja. F'Benghazi ġlied kompla jintensifika hekk kif forzi speċjali u forzi tal-ajru issieħbu kontra armata li nediet kampanja kontra militanti Iżlamiċi. Barra minn hekk, grupp ta' terroristi qed jattakkaw il-bażi militari tal-Gvern.